Il-Ministru Konrad Mitzi inħatar pala deputat meċċeħ il ġdi tal-la tal-Partit Laburista. B'704 voti favur il-ħatratijaw minn total ta' 739 vot, Mitzi kiseb l-approvazzjoni ta' 97% ta' dawk li votaw. Kienu kważi 96% ta' delegati li ħarġu jivvotaw. Figuri li Konrad Mitzi fl ewwel kommenti tijaw l-medja st'għar li jimluħ bumilta u kurac u il-rizultat li tawni ta' fiduċa humbles me. Sejtun il-kuraċ li naħdem għal dan il-partit li tant inħob, l-ikbar partit f'Malta li biex jibqa l-ikbar partit f'Malta u ikun il-partit li jibqa joħroġ blaħjar idejat, blaħjar strategiji għal pajis u jassigura li iktar nis jitilaw t-tarġa li mis, sul pajis u kolli t-tarġa li mis. Jina dawla daw kelli il-privileġ li ntaqqa ħafna delegati u ħafna kumitati lokali u ħafna ferrat tal partit U the party and the grassroots is alive and kicking. I deputat meċxie il-ġdijt saħa li permets ta' din il-kariga u għase jkuna tjiffuqa fu erba prioritajiet. L-nis li jahdmu jipparteċipaw fiħdan il partit saħħu l-irwol taħħum biex il partijt jibqaħaj, jassigura l kunsillira Maltinu għawċinja u tudmirom jissaha il midja tal-Partit Laburista u fl-ħarru mux l-inqas li tibda l-hidma biex ikun l manifest elettorali għal-elezzjoni ġenerali li jmiss biex il-Partit Laburista jirġa jkun il-Partit tal-Bidla. I intend working hard, irritna s-siguraw dat il-maġoriti tana u rritinit li morru għoddim l-elettorat. Manifest li ġi implementat u b'manifest ġdid li it will essentially push the boundaries. Um, jina, I'm humbled to work with Dr. Muscat. I share his vision for a better Malta. Li I shared it metant ajt miaw a few years back and I still share it now. U dik il-vizjoni se namlu għarijalta. Konrad Mitzi ringrazi l-avokat Tonya Bela tal-pedament sot li bena naturi il-leġizlatura tijaw. Fid-dawn li jissa ma l-kariga ta' Ministru għas u tal-Enerġija set izdid din l-kariga l-ġdida wara diskussjoni ma familtu mitzi ħabbar li martu. Saj, mjux set kunet iġġeddet il kontrat taħħa bħala Mibaw tal-gvern biex kontista ta' tiħa bħala deputat meċċej. Prispost li l-media prezenti dwar i-Trust Fund li u familtu għandhom fi New Zealand mitzi spiega l-istruttura ta' dan il-font li fetaf laħan xur u għal li kien sejkun id-dikjarat pala parti min l tiegħu tijaw fil-wat li remarka li sejkun għati prezenta dokumenti kolla u d il-poplu malti. Preferenza l-privileċ parlamentari li uża l-kaptol oppozizjoni Simon buzutil il-ministru mitzi fidaħ biex dak li għal fil-parlament fil-konfront għaw jirrepetiħ barra mill parlament, -parlament. Mitzi semma kif anke persuni b-konnessjoni għawija ma l-partijt nazjonalista u ma involuti f kumpaniji li huma ma trustees.